Hekk kif inqas minn xahar ieħor mistenni jerġgħu jiftħu l-iskejjel, il-Prim Ministru Robert Abela ma ta' ebda serħan il-moħħ lill-istudenti, il-ġenituri u l-għalliema dwar x'miżuri se jkunu qegħdin jittieħdu. Dan kif bħalissa ħafna ġenituri jinsabu inkwetati ferm dwar kemm it-tfal tagħhom se jkunu siguri minħabba l-COVID hekk kif jerġgħu jirritornaw fuq il-bankijiet tal-iskola. Waqt intervista fuq ir-Radju Laburista, Robert Abela tkellem dwar il-vaċċin tal-COVID-19 fejn ipprova jagħti xifhem li d-dożi se jaslu f'pajjiżna bis-saħħa tiegħu. Dan mingħajr rikonoxxa l-fatt li Malta se tkun qed tiġi allokata 330,000 doża grazzi għall-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea qed tixpruna din l-inizjattiva importanti sabiex la darba jkun hawn vaċċin disponibbli kull pajjiż ikollu allokazzjoni ġusta inkluż Malta. Robert Abela reġa' ftaħar bil-miżuri f'waqthom li ħaf dawn l-aħħar ġimgħat meta kien huwa stess li ammetta li minkejja l-miżuri li ħa kellna żieda fil-każijiet pożittivi. Ammetta li kieku pajjiżna ħa miżuri iktar drastiċi kieku l-każijiet pożittivi ma kinux jisplodu. Stajna morna b'miżuri li huma aggressivi biex innaqsu n-numri. Abela ftaħar dwar kif mexa waqt din il-pandemija u qal li pajjiżna spiċċa l-aħjar fid-dinja, iżda ma semmiex li Malta spiċċat mal-aktar 10 pajjiżi bl-akbar rati ta' każi pożittivi per capita. Il-mod kif immaneġjajna din il-pandemija kien fost l-aktar effiċjenti fid-dinja. Abela erġa' nfexxi attakka lill-Oppożizzjoni, iżda ma semmiex li kien il-Partit Nazzjonalista li ħareġ bil-proposta tal-vouchers tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u numru kbir ta' proposti oħrajn.